Il-gvernet jikkonsidra l uzu tal-mewċ fil-bahar għal-ġenerazzjoni tal-enerġija elettrika u għat li nidda riċerka marittima ġdida f'dan il-qasam u fil-teknologija marittima. Villa Bigi fil-Kalkara, il segretarjat Parlamentari għal il-Riċerka u l-Innovazzjoni, fil imkien ma fondazzjoni għal-Riċerka u l-Innovazzjoni, organizzaw konferenza stampa dwar tali possibilta bi-prezentazzjoni tal inġinjer Brian Azzopardi. Dan se jkun l-aħħar studju dwar proġetti marittimi li se jkonkludi sensiela ta' ħames inizjattivi li bdew din is-sena u mistennija jagħtu riżultati sa deċembru il ġej F'tit tal-jiem ilu wkoll nida proġett li se jkun qed jagħmel riċerka dwar iħel il-baħar permezz ta' teknoloġija magħrufa bħala lidar li, bl-użu tal-laser, se tiġbor data dwar il-font u l-formazzjoni taħt l-ilma. Dan se jiżviluppa struttura fil-qasam marittimu nazzjonali. fi prezentazzjoni tiegħu il-ġimgħa fil dwar il-proġett il-ġdid, l-inġiniera Tsoppardi ħabbar li l riċerka marittima se tkun qed fuq tliet prinċipji marittimi. Li huma riċerka fuq l-enerġija ġenerata mill-mewx tal-baħar, sistemi ta' trasferimenti tal-enerġija mingħajr cables u repliki diġitali flimkien mal-laboratorju ħaj fil-port. Fil-preżentazzjoni tiegħu, l-inġiniera Tsoppardi ħabbar li l riċerka marittima se tkun qed tibbaża fuq tliet prinċipji marittimi. Li huma riċerka fuq l-enerġija ġenerata mill-mewx tal-baħar, sistemi ta' trasferimenti tal-enerġija mingħajr cables u repliki diġitali flimkien mal-laboratorju ħaj fil-port. U għall mal għal għal li Malta għanda potenzjal sinifikanti għal ħazna tal-enerġija permezz tal-mewx tal-bahar. B7500 km2 ta' zoni dizzinjati għall izvilup ta' enerġija offshore li se waslu għall enerġija nadifa u sigurta fil provista elektrika lokali. is segretarju parlamentari għazzazax il-riċerka u l-innovazzjoni, kita t-sopparditanti, għall li tal-riċerka i-kruċjali għal pajizna, għaxu proġetti bħal dawn li l-qoddim se jkun għati l-frott fuq il-kollita tal-ħajja tan-nies aħna nemnu li ma nistawx niproteġu il-bahar jek ma nifmuħx. Għalek, il u l-innovazzjoni l laqwa għodda sabiex nifmu il-bahar. Il-bahar tantu għu essenziali bizzejiet najt li jiprofdienna l-arja l-ossijġnu li niħdu imma għandu diversi beneficji oħrajn, Fosto ma tkabbir ekonomiku, opportunitajiet, edukativi, iktar investiment fejti tħol edukazzjoni, għalek irridu naraw li fi xur uħra naraw il-rizultati ta' dawni programmi ta' riċerka.